Fis-17 ta' Diċembru San Ġwan ta' Mata għex bejn l-1160 u l-1213. San Ġwan twieled fi Provence, Franza, għal xi żmien għex bħala eremit, imbagħad mar Pariġi fejn ħa id-dottorat fit-teoloġija u kien ordnat saċerdot fl-1197 ta' 37 sena u ingħaqad ma' San Felice ta' Vallejos fl-eremitaġġ tiegħu ta' Cervronde u għarraflu bl-idea tiegħu li waqqaf ordni reliġjuża għal fidwa tal-Ilsiera insara minn taħt l-idejn tal-Missilmin fi Spanja. Lejn tmiem is-sena 1197 it-tnejn marru Ruma u s-sena ta' wara kisbu l-approvazzjoni tal-Papa Innoċenzju III għat-twaqqif tal-Ordni tat-Trinitarji bi Ġwanni bħala is-Superjur. Huma wkoll kellhom l-approvazzjoni tar-Re Filippu Awgustu ta' Franza. L-Ordni kiber u xteret fi Spanja, Franza, l-Italja u l-Ingilterra u bagħad ħafna membri tiegħu fl-Afrika ta' fuq u fdew għadd kbir tal-sira. It-Trinitarji huma patrijiet kontemplattivi. L-Ordni ħaddan elementi ta' monastiċiżmu b'organizzazzjoni internazzjonali biex jixtru l-Ilsiera nsara, joħduhom lura lejn djarhom u jipprovdulhom għal ħtiġijiet spiritwali u temporali matul iż-żmien tar-ripatriazzjoni. Meta l-jasar intemm, l-Ordni indaħal għal xogħol edukattiv flimkien mal-forom tas-soltu ta' ħidma pastorali, iżda dejjem b'enfasi ewlenija fuq id-devozzjoni lejn it-Trinità Qaddisa. Illum dan l-Ordni fih xi 800 patri. San Ġwan ta' Mata miet Ruma fi 17 ta' Diċembru tas-sena 1213 u r-relikwi tiegħu ġew trasferiti minn Ruma għal Madrid fi Spanja fl-1655 u l-kult lejh kien approvat fl-1694. Xi kalendarji ifakkruh fit-8 ta' Frar. San Ġwan ta' Mata kien figura interessanti storikament. Huwa kien l-ewwel li waqqaf komunità reliġjuża li ħalliet il-konfini tal-monasteru. Illum il-ġurnata imdorrijin b'din il-ħaġa, imma fi żmienu lanqas kienet titwemmen. Huwa witta triq għal Franġiskani u d-Dominikani u l-ordnijiet l-oħra kollha li għażlu appostolat attiv u fi żmien ta' rabja meta l-insara kienu jagħmlu kuntatt mal-Musulmani u l-Musulmani mal-insara bl-użu tax-xabla kontra xulxin huwa għażel li jsib mod biex iħobb lin-nies lura fejn jappartjenu. Fi żmien ta' rabja u korla huwa tkellem dwar modrija ġentili. Fi żmien ta' gwerra u vjolenza huwa ħareġ l-idejn tal-ħbiberija. Fil-preżent u jrid jgħin lil kull wieħed u waħda minna biex neħilsu lilna nfusna bil-qawwa tal-mulej. L-ewwel nett minn xi dnub li għadu jassarna, forsi minn nuqqas ta' saħħa fiżika jew mentali, minn ċirkustanza li qed takkisna jew forsi minn rutina bla produzzjoni li qed tisraq ilna l-enerġija għal ħajja vera. Ġesu ġie fid-dinja biex jeħlisna mill-jasar. F'Luqa kapitlu 4, versi minn 18 sa 19 u qal hekk: L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-mulej. Il-mulej għalhekk irid iġibilna ħelsien fil-ħajja tagħna, ħelsien mill-iskjavitu li x-xitan tefana fih minħabba l-misħu d-dnub. L-għadu tagħna se jkompli jipprova iżomna marbuta u miżmuma fil-jasar, jibqa' jipprova jżomna oppressi u dipressi, konfużi, imqarqa, b'nuqqas ta' tagħlim vera u bla ħajja. Dan hu x-xogħol tiegħu
li jagħmlu bla ma jaqta sakemm il-bniedem li jibqa' skjav tiegħu jasal għad-disperazzjoni, jitlef kull tama u forsi joħodha kontra Alla u jindanna. Din hija l-ħidma tax-xitan li jgħira lina. Jaf li hu tilef iċ-ċans li jmur igawdi l-ġenna, għalhekk irid itellef dan iċ-ċans lilna wkoll. Fl-ewwel ittra lil Ġwanni kapitlu 3 vers 8 insibu li kien għalhekk li der li ben ta' Alla biex iħodd kull ma għamel ix-xitan. U fi Ġwanni kapitlu 8 vers 36 insibu li jekk liben jeħliskom tkunu ta' bilħaq ħilsa. Ġesu irid jeħlisna, imma aħna rridu ninħelsu, immorru għandu fit-talb, nobdu l-kmandamenti u t-talim tal-Knisja, namlu użu mis-sagramenti tal-qrar u tqarbin, infittxu li nitqazzu bl-istil ta' ħajja li nażlu li ngħixu. Il-mulej se jibqa' jħabbat fuq il-bieb tal-qalb tagħna, imma jekk min-naħa tagħna ma niftħulux ma jistax jidħol u jeħlisna minn dak li qed jassarna, l-għażla f'idejna. Minħabba n-natura midimba tagħna, post ġie riservat b'mod speċjali għalina fl-infern. Permezz ta' tbatija tiegħu u l-mewt fuq is-salib, Ġesu ħa fuqu il-pena li ħaqna ta' dnubiet, wara l-qawmin tiegħu u fetaħ il-bieb tal-ġenna għalina u għalhekk ġie riservat post ieħor mod speċjali għalina hemmhekk ukoll. Dan tal-aħħar ma jeskludix il-post ieħor riservat fl-infern. Issa aħna l-koll għandna żewġ postijiet immarkati bl-ismijiet personali tagħna. L-għażla titħalla f'idejna. Inti għal liema post qed timmira. Talba. Trinità qaddisa u imbirka, anqal f'qalbna dik l-imħabba li ħeġġet lil San Ġwan ta' Mata biex jaħdem għall-libertà spiritwali u fiżika ta' wliedek. Għamel li nuru ħniena u ġenerożità profonda lejn il-foqra u dawk inqas ixxurtjati fis-soċjetà u bdilna f'dixxipli veri li jaħdmu għall-ġustizzja u l-paċi fis-saltna tiegħek fid-dinja kollha. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.